Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard kellu laqgħa mat-taqsima tar-real estate fi ħdan l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżvilupp l-MDA fejn fiha ddiskutew l-implementazzjoni tal-liġi li kienet approvata unanimament fil-Parlament dwar it-twaqqif ta' aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà. Preżenti wkoll għal din il-laqgħa kien hemm iċ-Chairman tal-Bord tal-Liċenzjar tas-Suq tal-Proprjetà, Dr. Ian Borch, u l-President tal-MDA Michael Stivala fost oħrajn. Din il-laqgħa servit biex titwitta triq għall-ħidma meħtieġa li trid issir fuq diversi aspetti li joħorġu mill-liġi ġdida. Minn barrek l-Aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà se tkun imwaffqa bilan li taġixxi ta' entità regolatorja dwar l-intermedjarji tal-proprjetà billi se tkun qed tassumi wkoll il-funzjonijiet imwettqa s'issa mill-Bord tal-ħruġ tal-liċenzji. Min-naħa tiegħu il-kap tas-sezzjoni tal-Aġenti tal-Proprjetà fi ħdan l-MDA Michael Bonello qal jemmen li dawn il-laqgħat huma importanti ħafna u ddeskriva l-laqgħa bħala pass ieħor il qudiem fit-triq it-tajba lejn l-implementazzjoni ta' twaqqif tal-Aġenzija. Dawn meetings qed iseħħu huma importanti ħafna li ninaqdu aħna l-Gvern, l-MDA u dal-Bord il-ġdid inħoss li qed nimxu dejjem pass il qudiem għad fadlina daqsxejn x'naħdmu imma nemmen li qegħdin fuq it-triq it-tajba u llum għamilna daqsxejn iktar ftehim fuq affarijiet ġodda u nħoss li erġejna mxejna pass il qudiem. Il-Ministru Attard stqarr kif għalkemm il-funzjoni primarja ta' din l-Aġenzija hi waħda regolatorja se jkollha wkoll ir-rwol li tippromovi l-komunikazzjoni u l-koordinazzjoni effettiva bejn entitajiet tal-Gvern u dawk privati involuti fis-settur tal-proprjetà. Ma' dan qal kif minn issa jridu jibdew id-diskussjonijiet bejn il-partijiet biex ikun assigurat li tiġi immassimizzata l-għodda li qed tipprovdi din il-liġi mhux biss f'dak li għandu x'jaqsam ma' tfassil u aġġornament tal-politika, imma wkoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' programmi edukattivi u analiżi tad-data li tkun disponibbli fis-settur. Wara li l-Parlament Malti approva b'mod unanimu il-liġi dwar it-twaqqif tal-Aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà li ma' liġi kienet imsejsa fuq il-konsultazzjoni mal-stakeholders, issa qed naraw ukoll li l-implementazzjoni tagħha issir bid-dialogu mal-stakeholders. Għalhekk issuktajna bil-laqgħat fosthom mal-MDA biex naraw kif fi żmien li ġej din il-liġi tiġi implementata ħalli tolli l-istandard fis-settur u fuq kollox tagħti aktar serħan il-moħħ lil min qiegħed ibih u min qiegħed jixtri l-proprjetà f'pajjiżna.